Kellek liċken din l-idea tal-liċken kabinet. Għalfej, kien hemm nies li ma kontx għadek tafdhom? Le, assolutament mhux dak kienet ir-raġuni tiegħi. Ir-raġuni tiegħi kienet li rrid nibgħat messaġġ li wara s-sagrifiċċji li għamilna fl-4 snin ta' qabel. U kont xammejt u hemm mass meeting li jien indirizzajt f'Settembru l-Festi tal-Indipendenza tal-2007, jiġifieri. Fil-moment meta faqqat il-kwistjoni tal-Lehman Brothers. Dak kien Settembru tas-sena 2007. 3 xhur 4 xhur qabel l-elezzjoni ġenerali f'pajjiżna. Jien għamil diskors u kontatt ġej mal-temp kbir. U kien hemm min internament kritikani għalli ġej elezzjoni sa tipprova taqta' qalb in-nies, imma għatlu ma di l-verità u nqogħdu nitqu bina nfusna. Għatilhom ġej mal-temp kbir hemm bżonn li nkunu preparati. Anyway, u di baqgħet f'moħħi u kont naf illi jiġri x'jiġri, nirpu aħna jew jirpu l-Labor, whatever fl-2008, pajjiżna kien se jgħaddi minn challenges kbar. Wara Settembru, Ottubru, Novembru, prezz ta' żejt beda mill-ewwel beda juri fejn sejrin. U effettivament saret l-elezzjoni, rbaħna l-elezzjoni, għasaddew ftit ġimgħat, bdew diħlin il-messaġġi mill-ewwel. U fabriki Maltin li bdew jgħiduli, isma' aħna sa nibdew naħsbu biex innaqsu n-nies. Ġifieri il-messaġġ kien li f'dak il-perjodu tal-kampanja jiena kont, waħda mill-kritika kienet fil-konfront tagħna bħala gvern, kienet li l-kabinet u nies u ministri u kulħadd minn bid-drive minn ħaġa u jiena kont tara, bħalma minna mezz biex naqqasna l-ispiża tal-gvern fil-snin li għaddew u ġejna b'saħħitna, issa nkompli naqqas l-ispiża tal-gvern u sa naqqas il-numru tal-ministri. U hekk għamilt malli rbaħt l-elezzjoni, ma kienx faċli għax waħda mill-iktar diffiċli, waħda mill-iktar esperjenzi diffiċli li għaddew minna l-Prim Ministri kollha għadda minna Edi u żgur Prim Ministri oħrajn. Li meta inti tiġi biex tajt, isma' lilek mhux se nagħmlek Ministru. Sija dawk, speċjalment dawk li kienu ministri, u tgħidilhom minix se nagħmlek Ministru. U sija dawk li kellhom ambizzjoni kbira, min kbira u min żgħira biex isiru ministri. U allura huwa martirju f'dak il-perjodu ta' żmien għal kull min jinserta irrid jieħu dik id-deċiżjoni. Imma jiena qbajt ma' deċiżjoni li nagħmel kabinet żgħir. Għalfejn kont avżajt lin-nies b'SMS? Mela, mhux lin-nies allura. Mhux lin-nies li mhumiex maħtura. Li mhumiex maħtura avżajthom għaliex jien rrid tinħabbar il-kabinet dakinhar. It-tradizzjoni kienet li ma tgħidilhomx. Li taqbad u tħabbar u ma tgħid xejn il-ħadd. U jiena derli li mhux sew li inti li mhux se nagħmlek Ministru tisma' minn fuq il-radio li ma għamiltekx Ministru għazbis xejn. U d-deċidejt għad b'xi mod jew ieħor nikkomunika ma' kulħadd. Tkellimt ma' min kont se nagħmlu Ministru u għattilhom isma' jiena beħsibni lilek nagħtik dal-portfolio għaliex kien qed isiru bidliet kbar minn portfolio għalihom. F'dak il-punt isir trading, ġifieri pereżempju jiena ġejt għandek waħed li għedek tal-kultura, tal-kultura. Le, ħlief li jekk dak li jkun jgħid li isma' jiena m'iniex kompetenti, ma nħossniex komdu f'din il-pożizzjoni għal di u di u di, u jekk ir-raġunijiet jagħmlu sens, iva jien inkun lest li nirranġa, nara kif inbiddel il-pożizzjoni tiegħi u kelli każijiet hekk. U kien hemm min għalli isma' jiena ma rridx insir segretarju parlamentari, kont Ministru ma rridx insir segretarju parlamentari, deċiżjoni ta' dak li jkun. All right, fair enough, imma jekk se tibqa' dil-pożizzjoni jien se jkolli nażel xi ħadd ieħor. Għaddejt minna, għamilta. Again, u hindsight naħseb għamilt sew, però dik deċiżjoni oħra. U però jiena iddeċidejt li mhux fair li daw li mhux se nagħmilhom ma ngħidilhom xejn u jispiċċaw jisimgħu. U għaddeċidejt li nibatilhom messaġġ bl-SMS. Ġifieri għax kien ma kienx hemm ħin biex ġejt ikkritika. Ma kienx hemm ħin dakinhar terġa' biex taxxa. Fl-istess ġurnata fej kont qiegħed ma' grupp ta' nies li jgħinuni fid-deċiżjonijiet tiegħi, grupp żgħir ta' nies, kien hemm l-isplużjoni n-naxxar ta' murtali li kienu storjati f'garax in-naxxar. U kienet fl-istess ġurnata di waqt li jien qiegħed id-dar ma' tal-grupp ta' nies. Qegħdin nara x'ġara u isma' trid tmur dar inti Prim Ministru għadek hemm il-baħ l-elezzjoni u dal-affarijiet kollha. U wkoll kienet ftit ġranet naħseb jumej qabel ma jien kelli naqbad l-arjuplan privat biex imur Brussels għal-laqa
tal-Commission, tal-Kummissjoni Ewropea, fejn jitla l-Prim Ministru kollha. Ġraw daw l-affarijiet kollha f'dak il-jumej. Insomma, id-deċejt li minn hindsight jiġifieri nħares lura naħseb kien żball għaliex kien ġenwin, mhux tal-li ma rrid tinweġġa l-ħadd, l-intenzjoni kienet tajba però l-metodu kien ħażinu. Għax ħassewhom insulentati. U kważi aħjar ma baċċej il-verità. Imma, all right, insellem ukoll lil min forsi stajt weġġajtu dak iż-żmien u niskuża ruħi miegħu, ma finalment l-intenzjoni ma kienx li nweġġa' lil ħadd, kienet biss illi nirrispetta anzi d-dinjità tagħhom li jisimgħu minn għandi direttament u mhux minn għand terza persuna. Mela tlaqna.